Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' konferma li tkellem mal-eks Ministru Tawdex Giovanna De Bono brabta mal-iskandlu Tawdex. Ġifieri kellimta dwar dan il-każ? Ili nkellem għażmien. Dan il-każ huwa wieħed serju fejn whistleblower qiegħed jallega li kien jinbagħat jagħmel xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi lil dawk li potenzjalment kienu votanti ta' Giovanna De Bono. L-iskema kien imexxi għal żewġ Tony li kien imexxi dipartiment taħt il-Ministeru tagħha. Mistoqsi jekk reġax kellem lil Giovanna De Bono wara l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li fihom il-Partit Nazzjonalista sofra telfa kbira, Busuttil wieġeb hekk. Giovanna De Bono hija parti mill-grupp parlamentari. Ovvjament aħna bħala grupp parlamentari niltaqgħu regolarment u Giovanna tattendi. Giovanna De Bono tattendi l-grupp parlamentari anke jekk ħafna huma tal-fema li kellha tirreżenja jew titkeċċa. Iżda Busuttil jaħsibha mod ieħor. Dr. Busuttil għaliex qed tażel li ma tieħux deċiżjoni dwar Giovanna De Bono? Inti suppost mhux minn partit pożittiv ġejja, kemm inti negattiva dalgħodu. Minn hawn il-qudiem Simon Busuttil għażel li jibda jinjora l-mistoqsijiet tagħna fosthom dik dwar x'responsabilità lest li jerfa'u brabta ma' dan il-każ. Terfa' responsabilità politika jekk jirriżulta l-kaxkar sa' jkun ħadd deċiżjoni fuq Giovanna De Bono. Terfa' responsabilità, Dr.